Kważi sena mindu l-proġett ta' triq il-Wied f'Balzan suppost kellu jkun lest, ir-residenti għadhom jaffaċċjaw gandotti, inġenji u trab li jiddominaw din it-triq li għadha fi stat ta' kostruzzjoni. Dewmien li qed iġib miegħu mhux biss problemi ta' saħħa imma wkoll traffiku nuqqas ikbar ta' parkeġġ fl-inħawi. Fl-aħħar sigħat ritratti li ttellaw fuq il-midja soċjali u rew distributur tal-ħalib mobbi bil-kaxxi jimxi diversi metri fis-sħana ta' matul il-jum biex iwassal il-prodotti sal-ħanut. Problema li la tippersisti u li ħalliet impatt qawwi fuq ir-residenti u n-negozji tal-inħawi. Il-Ministru jinvolġ fl-14 ta' Ġunju ta' sena ilu organizza konferenza tal-aħbarijiet fil-Post biex ftaħar li sejlest it-triq f'Settembru ta' dik is-sena. Dan kienu kolli rappurtat fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Iżda sena u xarejn wara li ħabbar dan il-proġett u kważi sena mindu suppost Tlesta, issa l-Ministru qed iwaħħal fid-dranaġġ għal dan id-dewmien. Kien hemm anke sfidi kbar speċjalment ma' sistemi ta' taħt l-art relatati b'mod partikolari ma' sistema ta' drenaġġ. Informati li x-xogħol għaddej ġmielu. Iżda l-mistoqsija tqum waħda. Xi studji saru qabel inqalet din it-triq la darba l-Ministru kien ċert li kollox se jkun lest sa senilu. Żjara li għamel Net News fil-Post ikkonfermat ukoll l-menti ta' residenti li mal-jum ma jarawx aktar minn 3 ħaddiema jaħdmu fuq proġett maġġuri bħal dan. It-tlieta kru ta' Net News sab propju 3 ħaddiema b'kollox li kienu għaddejjin b'xi xogħol. Dan waqt li għal dan iż-żmien kollu uħud mir residenti ilhom jibilgħu ukoll itħaħen minn generator li tpoġġa fil-post biex isir ix-xogħol waqt li oħrajn ma kellhomx għażla ħlif li jwaqfu servizzi li kienu joffru minn dawn l-inħawi. Ma' Net News il-Ministru jinvolġi jiddikjara li ma jafx meta se jitlesta l-proġett. Insellem lill-residenti ta' din it-triq li tant stennew sabiex jibda x-xogħol u kellhom jistennew ftit iżjed ukoll waqt l-implementazzjoni. Indikazzjoni mqarta xahar għall-inqas. Għaddejjin bħalissa il-fuq minn 80 triq ma nkunx naf kull triq kemm ser iddum jew meta ser titlesta.